Edin fl-aqwa tas-sajf, is-sħana edha tagħmel tagħha mhux ħażin u ovvjament il-kanzunetti tas-sajf jagħmlulna tajjeb biex jifriskawna ftit waqt li nkunu qegħdin nisimgħuhom biex ngħidu hekk. Magħna fuq il-linja se nagħmlu kuntatt telefoniku, anzi se narawha wkoll għandna magħna lill-kantanta Awċija Deborah C li għadha kemm nidiet kanzunetta ġdida għas-sajf. Hello Deborah. Hello, Debbie. Hello, tieħu gost narak. U li għamil kuntat maħna. Tieħu gost nsegwuk mid-dar aħna. Grazzi, u mija qed nara li Diana Lor. Kif inti Diana Lor? Hello. Se tistħi. Ek, mela, ek. Mela, Deborah, inti għadek kemm nedejt silta ġdida Tlaqna sal-bajja. Kif nibtet, kif twildet din is-silta? Mela, Kid Zamit kien ikkuntattjani għalli nixtieq nagħmlu kanzunetta ġdida u jiena jogħġobni ħafna s-sajf. Kellimna ma' Filip Vella, għadna nagħmlu song ferriħija ħafna. Sewa. U nibtet dil-kanzunetta Tlaqna sal-bajja. Tajjeb, u fil-fatt qegħdin naraw ħafna bajjiet sbieħ li għandkom għawdex, Ekku. Tajjeb li ngħidu. Kenna filming ir-ramla għawdex. Sewa. U viċin l-imġar, infatti kien hemm anke l-vapuri jidhru. Tajjeb. Ħalli naraw ftit din is-silta flimkien. Tajjeb, imbagħad nerġgħu niġu lura fl-istudju u nkomplu nitkellmu ftit miegħek. Tajjeb. Tlaqna sal-bajja mela. Tlaqna. Golden tan on my skin, sun kiss so naturally. Summer bliss feels good to me, young and free by the sea. Let the party begin, DJs play and let's sing. Feel the rush of adrenaline, dancing to the rhythm. Tlaqna sal-bajja, nisflu għawdu l-ħajja, għaw mawxin zulu tlajja. Għoli koloriti, ritmu ta' zoziti, nħosni neħx mil-ġdid. Tlaqna sal-bajja, nislu għawdu l-ħajja, għaw mawxin zulu tlajja. Għoli koloriti, ritmu ta' zoziti, nħosni neħx mil-ġdid. Leave the troubles behind, under a dream-like starlit sky. Let this moment be yours. Feel the beat within your heart. Let the party begin. DJs play and let's sing. Feel the rush of adrenaline, dancing to the rhythm. Tlaqna sal-bajja, nisflu għawdu l-ħajja, għaw mawxin zulu tlajja. Għoli koloriti, ritmu ta' zoziti, nħosni neħx mil-ġdid. Tlaqna sal-bajja, nisflu għawdu l-ħajja, għaw mawxin zulu tlajja. Għoli koloriti, ritmu ta' zoziti, nħosni neħx mil-ġdid. Live by the seaside, everybody's cheering, dancing to the rhythm. Everybody's singing their hearts out, it's great to feel alive. Live by the seaside, everybody's cheering, dancing to the rhythm. Everybody's singing their hearts out, it's great to feel alive. Tlaqna sal-bajja, nisfnu għawdu l-ħajja, għaw mawxin zulu tlajja. Dwar koloriti, ritmu ta' zaziti. Tlaqna sal-bajja, nisfnu għawdu l-ħajja, għaw mawxin zulu tlajja. Dwar koloriti, ritmu ta' zaziti, nħosni neħx mil-ġdid. Tlaqna sal-bajja, nisfnu għawdu l-ħajja, għaw mawxin zulu tlajja. Dwar koloriti, ritmu ta' zaziti, nħosni neħx mil-ġdid. Verament ħatna dawra sabiħa ma dawk il-bajjiet sbieħ li nsibu madwar għawdex. Hello, Deb, għadek hemm? Iva.
U barra minnek, ritmu verament sabiħ, tajjeb najdu prosit l-Kit u l-Filip kif ukoll fuq arranġament mużikali ta' Sean Vella. Kemm domtu biex l-estejtuh dak il-video deb? Dak kif film-jajnieh ġo xi satejn u nofs. Mamma mia! Pero biex inħadmu l-lirika u hekk, dam xi ġimagħtejn. Ekku, għax imbagħad ovvjament kien hemm ħafna xogħol li jrid isir wara għaliex hemm dik il-lirika għaddejja fuq il-video. Ekku. Diana Lor, min jaf kemm tisfen magħha din? Mhux veru, tkanta. U tkanta wkoll, Tajjeb. Aħna minn qalbna, grazzi li oġbok tkun magħna fil-programm u nawguralek aktar u aktar suċċessi deb. Ikollok xi affarijiet oħra dejjem għamil kuntatt magħna li aħna nieħdu gost nagħtu l-ispazju lill-artisti Maltin kollha. Grazzi, Debi nixtieq insellem lit-telespettaturi ta' One TV. Iva, lil Maltin u Lawċin kollha. Ekku. Grazzi ħafna Debora. Insellmulek, grazzi li kont magħna. Ciao. Mela, aktar mużika għaliex issa se nurrukom filmat interessanti ħafna minn